la rusa ta' Alla, ta' Ġesu, veru? Għax Ġesu ma jiċċajtax meta jgħidilna xi ħaġa. Forsi aħna ngħidu, għax il-Knisja għamlet ħafna sbalji, aħna nafu dawk l-istejjer li ġara msikien ta' dawk il-qassisin dal-aħħar, imma ħa ngħidilkom xi ħaġa, ħa ngħidilkom xi ħaġa fuq dawn il-qassisin. Minu minar dnub fostna ħa jitfgħu l-ewwel ġebla. Minu minar dnub fostna ħa jikkundanna hu l-ewwel. Il-koll aħna mid-inbin, il-koll aħna nagħmlu żbalji, il-koll aħna, il-koll aħna nagħmlu l-ħażin, ħadd ma qaddis minna, għalhekk ġie Ġesu għalina. Min qatt ma għamel dnub fostna ħa jitfa l-ewwel ġebla u jikkundanna xi ħadd. Il-Knisja tagħna Ġesu, Ġesu huwa Ġesu tal-ħnina, Ġesu tal-grazzja. Ġesu li qed jibgħat lilek u lili mhux biex nikkundannaw, mhux biex nagħmlu l-liġijiet, imma biex inġibu il-grazzja tiegħu lill-oħrajn ħuti. Biex inġibu l-imħabba tiegħu lill-oħrajn, biex inġibu l-maħfra tiegħu lill-oħrajn. Kif qatt persuna iddrogata, persuna infarka, persuna mifruda, persuna li verament qiegħda tmut b'xi ħaġa, nistgħu aħna qatt nikkundannawhom. Imma nistgħu biss inġibu il-maħfra, l-imħabba, it-tannieqa ta' Ġesu, għax aħna kull wieħed u kull waħda minna parti minn Ġesu. Mhux hekk? Mhux hekk? Taqblu miegħi. U allura ħa ninsew l-iżbalji tal-oħrajn, ħa ninsew il-weġat tal-oħrajn, in-nies imweġġajn. U n-nies jagħmlu żbalji mhux għax iridu għax imweġġajn. U aħna msejħin biex nagħmlu ħaġa waħda biss. Inġibu il-grazzja, inġibu il-maħfra, inġibu l-imħabba għal kulħadd, hawn minn hawn. Għamilna x'għamilna, Ġesu jħobbna l-istess, l-istess. Kemm l-iżjed soru qaddisa li hawn, forsi Padre Sista Marija, ma nafx. U kemm l-iżjed bniedem li hawn f'din il-pjazza li huwa l-iżjed iċċellerat u mfarrak. Alla għalimna li Alla jtella x-xemx fuq il-ħażin u fuq it-tajjeb. Inżel ix-xita tiegħu fuq il-ħażin u fuq it-tajjeb. Għaliex? Għax huwa Alla ta' mħabba. Alla li jaħfer, Alla li ridna lura għandu, ma naqtawx qalb li ġrura għandu. Għamilt x'għamilt hija oħti, tibżax. Alla hija tisejjaħlek anke l-lejla. Ejjo, ejjo għandi, intom li intom imtaqlin u mħabtin, u jiena nserraħkom. Weda ta' Alla, jiena nserraħkom. U Alla ma jikdibx. Ejjo għandi, mux noqtu nikkundannaw dik u nikkundannaw l-ieħor wara x'għamlet il-Knisja, m'għandu x'jaqsam Ġesu jagħti sejħilna ħuti. Ġesu, libert Alla li miet għalik u għalija. Ejjo għandi, intom il-koll li intom imtaqlin u msaħħu u mħabtin, u jiena imserraħkom. X'weda, x'weda. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi. Għax il-madmat tiegħi u ħafif u ħelu. Tafu x'inhu madmat? Tafu x'inhu madmat? L-antiki forsi jafu. Meta konna nagħmlu l-leliqi, lazem għandna l-magni, ma dari kienu biż-żwiemel, u jkun hemm il-madmat fuq il-xismu
kienu għandhom żewġ biex naħdek kurvi, li madmat kellu żewġ kurvi, biex ikun hemm żewġ annimali li jiġbdu. Il-madmat tiegħu x'ifisser? Li naħħa waħda hemm aħna u naħħa l-oħra hemm Ġesu. Il-madmat ta' Ġesu qed iġorrumna hu mhux aħna. Ma naqtawx qalbna, Ħuti, ma naqtawx qalbna mill-ħnina ta' Alla. Ma naqtawx qalbna mill-imħabba ta' Alla. Ma naqtawx qalbna mis-sarif ta' Ġesu Kristu. Kemm iħobbok. Inti li qiegħed hawn qed tisma'ni issa, taħseb li Alla ġibek awal xejn? Inti li qiegħed hawn għalissa, għal Ġesu stess qed jgħidlek inħobbok, ejja għandi mitt għalik u qomt mill-mowt biex intik ħajja ġdida. Ejja u nwedek ħajja ġdida għax dak għal Ġesu. Veru jole? Taqblu miha jole? U l-ħaġa sabiħa hija din li Ġesu ma tbiddilx. Ġesu, tajdinna l-Iskrittura, kapitlu 12 tal-Lut, jgħidilna Ġesu huwa l-istess il-bieraħ, il-lum u għal dejjem. Għalkemm? La Ġesu il-bieraħ bil-qawwa tal-Ispirtu s-Santu kien ifejjaq in-nies għadu jfejjaq in-nies illum u jibqa' jfejjaq in-nies għal dejjem. Amen. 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 Alleluja. U l-ikbar fejqan. L-ikbar fejqan huwa l-fejqan tal-Ispirtu tagħna, tar-Ruħ tagħna. Imma anke Ġesu jrid nanfiqu fiżikament ukoll. Anke jrid nanfiqu. Anke issa stess. Mulej, kollu dejkom kollha lejna Alla bħalissa. Għalqu għajnejkom għajdulu mulej. Ibad isħaba tal-Ispirtu s-Santu. Iba sħaba tal-Ispirtu s-Santu illum fu.